Mara li tintemmila tqalla li xtaffaċċja komplikazzjonijiet mediċi li saħansitra jistgħu jpoġġula ħajjitha f'periklu m'għadix taffaċċja t-teddida ta' kodiċi kriminali antikwat li saħansitra jeddida bil-ħabs, l-istess il-professjonist li jieħu ħsiebha. Dan kif l-emendi li resaq il-Gvern u għaddew mill-Parlament nhar l-Erbgħa li għadda issa saru liġi bil-firma tal-President tar-Repubblika George Vella. L-emendi tresqu mill-Gvern tard is-sena li għaddiet. Il-Prim Ministru Robert Abela jiddikjara li fil-waqt li l-Gvern ma kienx qed idaħħal l-abort ma setax jinjora parir tal-Avukat tal-Istat. Parir li kien jgħid li saħansitra anke jekk intervent isir biex tkun salvata ħajja ta' mara ikun hemm teddida ta' priġunerija. Il-Prim Ministru kien ċar li din il-liġi trid tinbidel u issa inbidlet. Meta l-Gvern ressaq dawn il-bidliet kienu diversi dawk li qalu li ma kienx hemm ħtieġa ta' bidla fuq dimnet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Ix-xhur li għaddew servew biex il-Gvern mexxa dialogu kontinwu li konvinċja dwar il-ħtieġa ta' din il-bidla. Fl-istess ħin għamel emendi għall-abbozz ta' liġi li serħu ras kulħadd li fil-waqt li l-bidla ssir ma jkunx hemm abbuż mill-iskop oriġinali. Fuq One Radio din il-bidla kienet deskritta bħala waħda storika mill-Prim Ministru. Nemmel illum il-pajjiż huwa jifhem x'kienet l-intenzjoni tal-Gvern sa mill-ewwel ġurnata u li ħarisna l-prinċipji. Jiġifieri ma kien hemm ebda kompromess mal-prinċipju ta' daq tal-ħarsin tal-mara li tlaqna minnu. Dak il-prinċipju kien sagrosant sa mill-ewwel ġurnata u baqa' sagrosant tal-lum. Bil-liġi kif approvata f'każ li jkun hemm riskju immedjat għal ħajjet il-mara, allura il-professjonist mediku jrid jintervjeni immedjatament. F'każ li riskju ma jkunx immedjat, iżda jkun hemm riskju għal ħajjet il-mara li jista' jwassal saħansitra l-mewt, hemm il-professjonist mediku jikkonsulta ma' żewġ professjonisti oħra u jwettaq l-intervent. Il-Gvern għamilha ċara fl-istadji kollha li l-kura trid tingħata b'mod immedjat u mara m'għandix titħalla tasal f'periklu. Dan intqal ukoll fil-Parlament li għandu wkoll rilevanza fl-interpretazzjoni tal-liġijiet. Fost oħrajn mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern. L-għanu li tkun salvata l-ħajja u protetta s-saħħa, kemm ħafna nies inkluż fuq il-mejda qulna kelma saħħa neħħuha. Protetta s-saħħa ta' mara tqila li tkun qiegħda tbati minn komplikazzjoni medika li tkun tista' tqedilha ħajjitha f'riskju immedjat jew allura tkun tista' tqedilha saħħitha f'periklu gravi li jista' iwassal għal mowt. M'għandniex qegħdin ngħidu fl-ebda punt illi tkun f'xifer il-mowt biex tabib jaġixxi. Din il-bidla tingħaqad ma' qatt kbir ta' riformi oħra li ġab il-Partit Laburista mill-Gvern biex iżid id-drittijiet u l-ħarsien taċ-ċittadini.